Tixtieq turi apprezzament lejn il-kollegi tax-xogħol tiegħek lil min iħaddmek jew lejn persuni f'xi rwol maniġerjali? Tista' tagħmel dan sa 30 ta' Settembru hekk kif bħalissa ikunu milquha nomini għal Premju Ħaddiem tas-Sena. Premju li din is-sena se jsir b'differenza. Titkellem dwar dan iċ-chairperson tal-Kumitat tal-Premju Ħaddiem tas-Sena, Jacqueline Mikallef Grimo. Mhux Employee of the Year biss, imma wkoll Employer of the Year, għax dak ħaddim ukoll hekk, Manager of the Year, Role Model of the Year, pereżempju, anki Team of the Year. Għax hemm ħafna postijiet tax-xogħol li mingħajr it-team ma taħdimx, mhux persuna waħda jtrid tkun hemm team. Imbagħad ikun hemm l-Overall Winner of the Year li jkun l-overall il-ħaddiem tas-sena overall jiġifieri. L-enfasi għall premju ta' din is-sena qiegħda fuq it-tagħlim matul il-ħajja. U għall-ewwel darba dan il-premju qed ikun marbut b'inizjattiva bil-għan li ttejjeb l-iżvilupp personali u professjonali tal-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol u fil-komunità. Il-ħaddiema nominati jridu jkunu jagħmlu xogħolhom b'ħeġġa u eżempju għal kollegi l-oħrajn, kif ukoll li jagħmlu differenza jew urew sens ta' tmexxija distintiva u ħadmu biex setgħu jinkisbu riżultati tajbin fuq il-post tax-xogħol. Iċ-ċerimonja tal-għodu tal-premijiet se ssir f'Novembru.